Dik li kellha tkun ġurnata bħall-oħrajn spiċċat fi traċedja għal James Buttigieg, magħruf bħala Jimmy, missier ta' żewġ subien li safam tajjar minn vettura fl-imrieħel. Kien l-ħabta tad-9:09 tas-Sibt filgħodu meta l-pulizija ssejħu fi triq l-imdina f'Birkirkara faċċata tal-fabbrika Parsons, fejn l-indikazzjonijiet juru li karozza tat-tip Toyota Vitz tilfet il-kontroll bil-konsegwenza li beqgħet dieħla fuq il-bankina u tajret lir raġel ta' 50 sena minn Ħalbalzan li jidher li dak il-ħin kien għaddej jogging minn din iż-żona. Fl-imrieħel issejħet immedjatament l-assistenza ta' tim mediku iżda sfortunatament l-isforzi li saru kienu kollha għal xejn. Bir-raġel kien iċċertifikat mejjed fil-post. Fil-post kien hemm numru ta' qraba tal-vittma fosthom wieħed minn uliedu li evidentalment ma setax jemmen dak li kien qed jara b'għajnejh. Fil-fatt, ibnu stess kien ilu għal ħin twil jipprova jagħmel kuntatt ma' missieru u kien wara li ma rnexxilux ikellmu meta ddeċieda li joħroġ ifittxu. Madankollu qatt ma mmaġina li kien se jara proprju lil missieru mixħud fl-art bla ħajja mal-ġenb ta' triq. Diversi ħbieb u kollegi ta' Jimmy fil-bank APS sellmu l-memorja tiegħu b'ħafna jiddiskrivuh bħala persuna rispettata minn kulħadd u ġentlom kbir. Intant, is-sewwieqa tal-karozza involuta f'dan l-inċident traġiku li hija mara ta' 34 mill-belt kellha tittieħed l-isptar Mater Dei minħabba x-xokk kbir li sofriet. It-triq ingħalet għal xi ħin kawża ta' dan l-inċident. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Marsem Farrugia li ħatret inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.